Il-film It Was Just an Accident ta' direttur Iranjan Jafar Panahi dan rebaħ l-unur Palme d'Or u għalula unur li jingħata waqt il-Festival tal-Films ta' Cannes. Il-film jitratta l-istorja ta' raġel li ma' martu li qed tistenna tarbija u bintom jkunu involuti f'inċident ta' traffiku ċkejken. Inċident li jiżda jwitti triq għal katina ta' avvenimenti oskuri li f'xi waqtiet ma jitwemnux. U għakoll l-ewwel film ta' direttur Iranjan li ħareġ għal-wiri minn mindu ħareġ mill-ħabs. F'appell imqanqal huwa ħeġġeġ il-poplu Iranjan biex jingħaqad għal li iżjed fattur importanti huwa l-ħelsien mill-oppressjoni li tikkontrolla l-imġiba tal-Iranjani. Ir-rebħajja wkoll issit waħda konsekuttiva għal Palme d'Or f'Cannes għal kumpanija Amerikana Neon. Rebħa li segwi rebħiet simili fis-snin preċedenti għal film Zanora, Anatomy of a Fall, Triangle of Sadness, Titane u Parasite. Huma films li wkoll eventwalment brillaw ukoll fl-Oscars. Unur importanti li tqassmu wkoll fis-serata kienu l-film tal-Grand Prix li tqassam li direttur Joachim Trier għal-film Sentimental Value. L-unur għal-aqwa attriċi intrebaħ minn Nadia Melletti fil-waqt li dak għal-aqwa attur mal Wagner Moura fil-film thriller politiku Brażiljan ambjentat fis-sebgħinijiet, The Secret Agent, bi Kleber Mendonca fil-ħo jerbaħ ukoll premju għal-aqwa direttur tal-istess film. Il-film sirat ta' direttur Oliver Lax u Sound of Falling ta' direttriċi Maska Skilinski dawn rabħu b'mod konġunt il-premju tal-ġurija.